Kien tard bil-lejl wara l-11 ta' filgħaxija meta l-Prim Ministru Taljan Giuseppe Conte u l-Viċi Prim Ministru Matteo Salvini laħqu qbil sabiex minn Malta jittieħdu 10 persuni li kienu abbord is-Sea-Watch dan bil-kundizzjoni li ma tkunx l-Italja li ġġor dak li Salvini qed isejjaħlu peace fuq il-pajjiż. Fil-fatt se tkun il-Knisja Valdese illi tilqa' lil dawn l-immigranti. Din il-Knisja Episkopali ilha snin twal taħdem fl-Italja. Il-Knisja Valdese se tkun qiegħda tieħu tfal kollha flimkien mal-ġenituri tagħhom. Dan il-qbil intlaħaq wara li Matteo Salvini ritorna mill-Polonja l-ħabta tad-9 bil-lejl u baqa' sejjer dritt Palazzo Chigi fejn saħaq b'mod ċari li fil-fema tiegħu din il-mossa m'għandix tfisser prezz finanzjarju għat-Taljani. Salvini kien ukoll kritiku għall-Gvern Malti fejn stqarr li Malta mhux tonora l-obbligi li daħlet għalihom. Dan wassal għal reazzjoni immedjata minn Kastilja bl-uffiċċju tal-Prim Ministru jgħid li jinsab sorpriż b'dawn l-allegazzjonijiet li ġej mill-lider tal-Lega. Il-Gvern Malti fakkar illi għalkemm Malta kienet wedet illi se tieħu 50 immigrant mill-Italja, f'pajjiżna kien hawn 50 oħra li kellha toħodhom l-Italja. Allura dan wassal għad-deċiżjoni biex ma jiċċaqalqu l-ebda immigranti peress li n-numri kienu identiċi. Kastilja appellat lill-Gvern Taljan sabiex jieqaf jirrepeti allegazzjonijiet infondati.